سلام عليك ماريا بالgrazia mia il mole mie il mole mie إنبك انت في وسط النساء وإنبيرك الفراق تالجوفتيك جسوس Ave Maria Ave Jien Sister Teresa Kamilleri Agustinjana nsellimlek u nilqek riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu postna it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Naraw Marija Omna żissemmija llum x'biħsiebha tallimna minn dawn it-titli oriġinali li tagħna Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija Mara ta' żminijietna. U llum se nirriflettu flimkien ma' din Omna. It-titlu Marija Mara tal-ħobs. U qegħditu f'maxtura Marija. F'temp ta' ftit vrus, il-kelma maxtura imtennija 3 darbiet u din il-ħaġa meta nżommuha f'moħħna l-istil ta' Luqa iġġalna naħsbu mhux ftit. L-Evanġelista irid jissuġġerilna xi ħaġa, m'hemmx dubju, u l-pittur irid ipinġilna lil Marija fil-qagħda ta' min qed jimla l-qoffa vojta tal-ikel għall-mejda. Jekk huwa minnu li fil-maxtura jitqiegħed l-ikel għall-bejjem, mhux diffiċli li f'dak il-post naqraw il-fema li jirrappreżentalna lil Ġesu sa mill-ewwel dera tiegħu bħala ikel għad-dinja, anzi bħala il-ħobs tad-dinja. Taħtu mela hemm it-tiben għall-bejjem. Fuq it-tiben il-qamħ mitħun u moħħbi għall-bnedmin. Fuq il-maxtura imfisqi fil-faxex bħal fi dvalja sħuna il-ħobs ħajjeż issemmija li huwa Ġesu nieżel mis-sema. Biswiet il-maxtura bħal quddiem tabernaklu hemm il-furnara ta' dan il-ħobs. Marija kienet femitu tajjeb l-irwol tagħha sa minn meta misjuqa mill-Providenza rat li kellha teħles bogħod minn pajjiżha hemm f'Betlem li appuntu Betlem tfisser dar il-ħobs. Għalhekk fil-lejl tar-rifjut Marija użat il-maxtura bħala il-post li laqa fih il-mejda tal-ikel. Kważi biex tħabbar sa minn qabel b'dak il-ġest profetiku li hu l-istedina li Ġesu fil-lejl tat-tradiment kien se jagħmel lid-dinja kollha meta qal ħudu u kulu minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mela Marija żissemmija dik li jġorr il-ħobs u mhux biss dak spiritwali, imma nkunu nawġu l-figura tagħha ta' jekk nisirquha lil Marija minn qalb dak it-tħassib uman li jħabbel moħħu u jitħabad
biex ma jħallix battala il-mejda tad-dar tiegħu. Iva, Marija tħabtet għal ħobs materjali. U xi darba meta ma kienx jirnexxila tiksbu, forsi kbiet Marija fil-moħħ bħal dik Marija l-oħra, mara msejkna li tgħix f'sotterran b'ċorma tfal magħha u b'żewġa bla xogħol. U billi m'għandix mnejn lanqas fil-ħanut tal-merċa m'għadhom iħalluha tħallas blura. Nistħajlu li Ġesu ara fl-għajnejn jixelu ta' ommu id-tbatija ta' meta jonqos il-ħobs u l-estasi tar-rieħa tiegħu meta ħareġ għadu jaħraq minn ġol forn iqarmeġ fuq il-mejda qalb kotra ta' qxur. Għalhekk li fil-Vanġelu insibu dak l-għaġeb kollu ta' ħobs li meta jitqassam joktor iżjed u meta jgħaddi minit għall-oħra jaqta' l-ġuħ tal-foqra mixħuta fuq il-ħaxix waqt li jibqa' bix-xaba fi 12 qoffa imfawra. Għalhekk fil-qalba tat-talba lil missierna Ġesu daħħal it-talba għal ħobża ta' kuljum u ħalla f'idejna il-formola biex nitolbu mingħand l-Omm il-grazzja ta' tqassim tajjeb tagħha b'mod li ħadd mill-ulied ma jibqa' sajjem. Induru eżis semmija lejn din omna u ngħidula Santa Marija, mara tal-ħobs, min jaf kemm drabi fid-dar tiegħek ta' Nazzaret ġarrabt intu ukoll il-faqar tal-mejda li xtaqta kieku tkun iktar xierqa għall-liben ta' Alla. U bħall-ommijiet kollha ta' din l-art li ħsiebhom kif iħarsu mit-taħbit l-adolesċenza ta' wliedhom, ilqajt l-aktar xogħol qiebes fuqek biex fuq il-mejda Ġesu ma jkun jonqsu xejn. Iva, nerġgħu ngħidulek Santa Marija, mara tal-ħobs, min jaf kemm drabi fid-dar tiegħek ta' Nazzaret ġarrabt intu ukoll il-faqar tal-mejda li xtaqta kieku tkun iktar xierqa għall-liben ta' Alla. U bħall-ommijiet kollha ta' din l-art li ħsiebhom kif iħarsu mit-taħbit l-adolesċenza ta' wliedhom ilqajt Marija l-aktar xogħol jiebes fuqek biex fuq il-mejda Ġesu ma jkun jonqsu xejn lanqas kutella ta' ċiċri u fil-bwiet tal-libsa tiegħu xi pontin. Ħobs l-għaraq kien dak tiegħek Marija, l-għaraq u mhux il-qlieħ baxx kif fl-aħħar mill-aħħar kien dak ta' Ġuseppi li fil-ħanut tiegħu ta' Mastru Daxxa kont tarah hekk kuntent u għaw jagħti l-aħħar irtok lil xi bank li kien se jpartat ma' xkora qamħ. U fil-ġranet tal-forn meta l-fwieħa sħuna tal-ħbejżiet kienet tgħaddi lil dik tal-verniċ, kien jisma' l-għana tiegħek ġej min-naħa l-oħra waqt li Ġesu huwa u josservak mal-bank tal-kċina kien qed jagħti huwa wkoll l-aħħar irtokki lill-parabbola li kellu jirrakkonta l-qudiem meta qal is-saltna ta' Alla tiġbaħ lil ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqiq.
Santa Marija, Mara tal-ħobs, inti ġarrabt it-batija ta' dawk li jitqabdu biex jgħixu. Urina is-sens tal-matematika sorprendenti tal-miżerja li biha l-ġnus tan-nofsinhar jum wieħed qatt jippreżentawna l-kont quddiem it-Tribunal ta' Alla. Ħenna l-miljuni Marija ta' bnedmin mifnija bil-ġuħ. Għamilna sensibbli għal provokazzjoni tal-karba tagħhom. Teħlisniex milli ninkwetaw quddiem ix-xeni ta' tfal li jilmew taħsat traġikament waqt li ssibhom imqabda mas-sider niexef ta' ommijietom. U jalla kull biċċa ħobb żejda li jkollna iddaħħal fi kriżi il-fiduċja tagħna fl-ordni ekonomiku attwali li donnu jiggarantixxi biss ir-raġunijiet ta' dawk li huma l-iżjed b'saħħithom. Int, Marija, li ġbija tiegħek bħall amulett li jġib xorti tajba il-ħnina tal-om jew il-ħlewwa ta' mara miż-żewġa taħbi malajr fil-bagalja tal-emigrant jew fis-sorra ta' min jafda ħajtu lil-baħar fit-tiftixa ta' xorti aħjar taffi dmuħ tal-foqra Marija li għalihom art twelidhom saret wisq morra. Ħaffef is-solitudni tagħhom, tħallihomx jiġu esposti għall-umiljazzjoni tar-rifjut. Lewwen bit-tama ix-xewqat tal-persuni bla impjieg. Waqqaf Marija l-egoiżmu ta' min diġà sappostu komdu bil-qiegħda mal-mejda tal-ħajja. Għax mhumiex il-moqdija li mhumiex mal-mejda u mal-postijiet żejda li m'għandhomx post għal-mejda. Santa Marija, Mara tal-ħobs, minant min jekk mhux minn għandek bi gratitudni fil-jiem tal-ġid u b'fiduċja fl-għaxijiet twal tan-nixfa biswit in-nar ifaqqa fil-kenur imma mingħajr rawwa fil-borma ta' fuqu. Ġesu seta' jifhem din il-frażi tad-Deuteronomju li biha seta' jżarma lit-tentatur fid-deżert meta qallu il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Tenni jilna Marija din il-frażi, tenni jilna nerġgħu ngħidulek din il-frażi għax faċilment ninsewha. Femna li l-ħobs mhuwiex kollox, li il-kontijiet fil-bank mhumiex biżżejjed biex jagħmluna kuntenti, li il-mejda mfawra bl-ikel ma xxabbax jekk il-qalb ivojta mill-verità, li jekk ir-ruħ m'għandix paċi imqarrlif jenikel jibqa' bla toma. Għalhekk, Marija omna, meta tarana nitlajjaw bla xaba madwar l-imwejjed tagħna mfawra bil-ġid, anqal bil-ħnina għalina, aqta' inti l-ġuħ tagħna għallena u erġa' qegħdilna fil-maxtura bħalma għamilt dak il-lejl f'Betlem, il-ħobs ħaj li nieżel mis-sema. Qegħdin nitkellmu hawn fuq Ġesu ta' is-semmija. Għax min jiekol minn dak il-ħobs biss jibqa' għal dejjem u ma jagħtihx iżjed ġuħ.
inkomplu nirriflettu dwar Omna Marija. Dan it-titlu li qed jgħidilna li Marija hi mara tal-fruntiera. Bilkemm għadha dehret fuq ix-xenarju tas-salvazzjoni u diġà nilmħuha lil Marija ħsiebha kif ħataqbeż il-fruntieri. Jekk mhux eżattament mal-permessi tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin, dlonk ikollha tħaqqaqha Marija ma' tribulazzjonijiet li jsieħbu fuq kull sfurzat mill-patrija. Bħal kull immigrant ieħor tas-Sud, anzi għal għax il-fruntiera jkollha taqsamha mhux minħabba x-xogħol imma biex tfittex kien politiku. U ċar ħafna l-ordni li tal-Anġlu lil Giuseppi meta qallu qum, ħu miegħek lit-tifel u lill-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien għax Erodi qed ifittex it-tifel biex joqtlu. U hemmi Marija fuq il-fruntiera. Fuq naħa l-aħħar art ħamranija ta' Kanan, fuq l-oħra l-ewwel ramel tal-Farawuni. Hemmi tferfer bħal ċerva maħruba u minnu li tgawdi miljiet ekstraterritorjali sa mill-mument li tħaddan bejn dirajja lil dak li l-ħakma tiegħu hi minn baħar sa baħar u mix-xmara sa trufijiet tal-art. Imma taf ukoll Marija li tkun tirriskja żejjed jekk biex iħalluha tgħaddi tesponi dik it-tarbija lill-Pulizija tal-Fruntiera. Il-Vanġelu mank linja ma jħallilna dwar dak il-mument drammatiku. Ma tridx wisq biex tipprova tistħajjel lil Marija anzjuża u qalbina fl-istess ħin hemm fuq il-fruntiera bejn żewġ kulturi hekk differenti minn xulxin. Dak ir-ritratt fi grupp li Mattew naqas milli jieħu fuq il-linja ta' dwana, imma li xorta nżommuh fl-album tal-immaġinarju l-aktar reali tagħna. Jibqa' ikona suġġestiva mill-aqwa għalina lkoll li llum aħna msejħin nikkonfrontaw ruħna ma' drawwiet ġodda u ma' lingwaġġi ġodda. Imqar fit-tluq tagħha mix-xena Biblika, Marija tidher bħala mara tal-fruntiera. Fil-fatt insibuha preżenti fiċ-ċenaklu meta l-Ispiritu Santu x'inniżel fuq il-membri tal-Knisja għadha titwieled għamel minnhom xhieda sa trufijiet tal-art. Aħna żissemmija ma nafux jekk madjul Ġwanni kellix Marija taqsam mill-ġdid il-fruntieri. Skont xi wħud, Marija lqet jiema fil-belt ta' Efesu, jiġifieri f'art barranija. Ħaġa waħda hi ċerta li sa mingħejt il-50 Marija saret ta' kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien. U kisbet iċ-ċittadinanza tal-pjaneta kollha li biha setgħet tmur fuq il-fruntieri kollha tad-dinja biex tgħid lill-ulieda li dawn illum jew għada qatt jaqgħu. Imma hemm mument iżjed qawwi li fih Marija tispikka bil-kobor simboliku kollu tagħha bħala mara tal-fruntiera. Huwa
il-mument eżis semmija, il-mument tas-salib. Dik l-għoda mhux biss ħattet il-ħajt li kien jifret il-lut mill-pagani u għamlet minnhom it-tnejn poplu wieħed, imma ħabbet ukoll mill-ġdid lill-bniedem ma' Alla fil-ġisem waħdini ta' Kristu. Għalhekk is-salib jirrappreżenta l-aħħar linja ta' demarkazzjoni bejn sema u art. Il-konfini li issa wieħed jista' jaqsam bejn iż-żmien u l-eternità. L-aqwa fruntiera li minnha l-istorja tal-bniedem tidħol f'dik divina u ssir l-unika storja tas-salvazzjoni. U Marija żissemmija tinsab bis-swit dik il-fruntiera u taddasa fid-dmuħa Marija. Indur lejk Marija, flimkien ma' dawn is-semmija u ngħidlek, Santa Marija, Mara tal-Fruntiera, aħna ninsabu affaxxinati narawk fl-istorja tas-salvazzjoni dejjem wieqfa fuq il-linji tal-fruntiera, ħsiebek il-ħin kollu mhux biex tifret imma biex tgħaqqad dinjiet differenti li jħabbtu rashom ma' xulxin. Marija, inti tinsab fuq ix-xifer li jifret it-testament il-qadim u l-ġdid. Inti x-xefaq li jorbot l-aħħar ħiel tal-lejl mal-ewwel dbeġbix tal-jum. Inti ż-żernieq li jasal qabel ix-xemx tal-ġustizzja. Inti l-kewba ta' filgħodu Marija, fik kif tajt littra lil-Galatin taslilna il-milja ta' żminijiet li fiha Alla jagħżel li jitwieled min mara. Għalhekk bil-persuna tiegħek Marija jagħlaq proċess kronoloġiku iċċentrat fuq il-ġustizzja u jimmatura ieħor iċċentrat fuq il-ħniena. Santa Marija, Mara tal-Fruntiera, grazzi li tinsab taħt is-salib ta' Ġesu merfuħ floli fuq il-poplu, dak is-salib jiġbor fih il-periferiji tal-istorja u huwa simbolu ta' trufijiet kollha imwarba tal-art, imma hu wkoll il-lok tal-fruntiera fejn il-futur jidħol fil-preżent billi jtawwallu it-tama tiegħu. Ta' din it-tama ta' Marija aħna għandna bżonn. Għalhekk oqgħod ma' ġembna, illum aħna qed ngħixu l-epoka ta' tranzizzjoni. Illum aħna qed ngħixu l-epoka ta' tranzizzjoni. Qed nilmħu l-aħħar ftit ġebliet taċ-ċiviltajiet tagħna qodma sekli sħaħ. Fis-slaleb tat-toroq tagħna inħossuna protagonisti ta' mogħdija epokali u drammatika kważi minn era ġeoloġika għall-oħra. Miġmumin kif aħna fuq il-qasma ċara li fuqha jinfetħu il-kulturi maħniex ċerti għadniex nixxabtu mat-tabelli tal-konfini tal-artijiet tagħna li sa issa jipproteġew l-identitajiet tagħna. Il-ħwejjeġ ġodda li magħhom iġeluna inħabtu wittna il-folol tal-foqra,
il-maħqurin, ir-refuġjati, in-nies ta' ġilda differenti u dawk kollha li jaqilbu ta' taħt fuq ir-regoli antiki tagħna u dan Marija ibeżżana. Biex niddefendu ruħna mal-Marokkini u l-Albaniżi inħaxnu l-ħbula tas-sigurtà. Insomma, il-frontieri minkejja d-diskors għoli tagħna dwar il-veduta multirazzjali tagħna, aktar aħna attentati nagħlquhom milli niftħuhom. U għalhekk għandna bżonn tiegħek Marija biex it-tama tirbaħ u ma jkollniex xokk traġiku mill-futur. Santa Marija, Mara tal-Fruntiera, hemm titlu ħelu wisq li bih it-tradizzjoni antika nisranija biex tesprimi kemm taf toqgħod fuq il-konfini l-aktar imbeda tal-art issejjaħlek bħala bib tas-sema. Tajjeb, fis-sija ta' mewtna Marija, kif għamilt ma' Ġesu, ieqaf ma' ġenb is-solitudni tagħna. Ħares int Marija fuq l-agonija tagħna, ħares int fuq l-agonija tagħna. Tiċċaqlaqx minn ħdejna fuq l-aħħar linja li tifret l-eżilju mill-patrija, newlilna jdejk għax hekk fil-passaġġ deċiżiv tas-salvazzjoni tagħna ikun hemm int, inkunu nistgħu naqsmu il-fruntiera imqar bla passaport. Għażiża omna. U għawet is-semmija nsellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Addisa Marija, Malla.